Madwar 2000 huma dawk li f'pajjiżna jgħixu f'garaxx u dan huwa biss dak li għandna għarfien dwaru. Dan intqal waqt diskussjoni organizzata mill-Laqda Catholic Voices f'messaġġ ċar illi twassal minn numru ta' rappreżentanti ta' NGOs f'pajjiżna għaqdiet li qed jaqblu ma' dak li ilu xhur jitkellem dwaru l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Is-Segretarju Ġenerali tal-Federazzjoni tal-Aġenti tal-Proprjetà Simon De Bono qal l-awtoritajiet qed jippruvaw jaħbu l-verità li hawn nies jgħixu fil-garaxxijiet u insista li ma kienx qed jitkellem dwar nies mill-klassijiet soċjali baxxi iżda din il-problema hija reali u qed tmiss lin-nies li jilbsu il-ġlek u l-ingravata u jmorru jaħdmu kuljum. Attivist mill-Alleanza kontra l-Faqar Joseph Bartolo tkellem dwar il-problema tal-kiri li mhux biss taffettwa lil dawk li qelgħu dħul baxx iżda il-problema qed tiżdied fih dan familji b'introjtu medju jew dawk li għandhom ftit aktar minn hekk u li qed isibuha diffiċli biex jixtru dar. Fl-istess attività li saret dan l-aħħar, id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt qabel ma' dawn ir-rimarki u kompla billi qal l-organizzazzjoni tiegħu qed tara mill-anqas 3 każijiet fil-ġimgħa ta' nies li jkollhom bżonn saqaf fuq rashom. Anthony Gatt qal li hemm bżonn provvista xierqa ta' proprjetajiet għal kiri minħabba li l-pagi mhux qed ilaħqu mal-prezzijiet tal-kiri li dejjem qed jolew. Catholic Voices, l-Alleanza kontra l-Faqar u l-Caritas qalu li l-idejat tagħhom huma mebnija fuq esperjenza tanġibli u l-esperjenzi li jiltaqgħu magħhom ta' kuljum saħħu li rapporti tagħhom għandhom jitqiesu fl-isfond ta' dak li qed jiġri fl-ekonomija usa u s-suq tal-proprjetà. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tkellem fil-Parlament b'mod ripetut dwar il-faqar f'pajjiżna u l-problema tal-kirjiet u saħaq li l-Partit Nazzjonalista jemmen illi kulħadd għandu jkollu saqaf fuq rasu. Min-naħa l-oħra l-Gvern ta' Muscat adotta strateġija fejn qed jinkoraġġixxi d-dħul ta' ħaddiema minn pajjiżi mhux tal-Unjoni Ewropea bħas-Serbja, il-Filippini u l-Montenegro, b'riżultat li qed naraw iċ-cheap labor jolli rasu u żieda fil-popolazzjoni li qed taffettwa il-prezz tal-kirjiet.